Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 25, versi minn 1 sa 13. Imbagħad, is-salda ta' smewiet inxebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 aqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-aqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad: ara l-arus, uħorġu ilqawh. Dawk ix-xebbiet qamu il-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-aqlin: għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-aqlin u qalu: għandu mnej ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu: Sinjur, Sinjur, iftħilna! Iżda hu weġibhom u qal: tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela, għax la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Jista' jkun li dak li hu l-aktar importanti huwa nieqes f'ħajtek? Li wieħed ma jkunx ippreparat, dan jista' jwassal għall-inkwiet u anki għal konsegwenzi diżastrużi. X'tiswa il-ġakketta tas-salvataġġ li ħallejta warajk fuq ix-xatt fil-mument meta d-dajsa tiegħek tkun qed tereq? L-istorja ta' Ġesu illum dwar l-10 xebbiet li 5 minnhom kienu boloħ tinstema' stramba għalina għax il-festa tat-tieġ tagħna iddum biss lejla waħda. Imma f'dak iż-żmien kienu jdumu jiċċelebraw għal ġimgħa sħiħa. Kienet użanza li l-arus ħin bla waqt kien jasal biex jieħu l-arusa għal festa tat-tieġ. Jekk jiġi bil-lejl, l-imsiebaħ kienu ċertament indispensabbli. Li tmur għat-tieġ mhux liebes kif suppost jew mingħajr il-musbieħ jaqbad kienu qishom bħal tipprova tidħol għas-sinema bla post riservat jew bla biljett. Ġesu iwissina li hemm konsegwenzi għal min ma jkunx ippreparat, li hemm affarijiet li ma tistax takkwisthom fl-aħħar minuta. Eżempju, student ma jistax imur għal eżami mingħajr ma jkun ilu żmien twil jitgħallem u jistudja. Il-ġid etern tagħna jiddependi fuq jekk nisimgħux minn dak li qed jgħidilna il-mulej f'ħajjitna llum. U aħna ġieli drajna nagħlqu widnejna biex ma nisimgħux. Ma nkunux ippreparati biex niltaqgħu mal-mulej wiċċ imbiċċ meta isejħilna f'jum il-ġudizzju jekk ma nisimgħux minnu illum. Il-mulej qed jistieden lilek ukoll għall-festa tat-tieġ tiegħu. Int ippreparat? Mulej, għatini l-grazzja li nisar u nkun attent għal vuċi tiegħek li qed issemmali illum f'ħajti, hekk li nasal li nagħti widen għas-sejħat tiegħek f'kull ħin. Marija,
int ix-xebba kollok għaqal, hekk kif insejħulek fil-latanija. Kun int li tiggwidani, ħalli ngħix mhux bir-raġunamenti ta' din id-dinja, imma bil-għaqal li jiġi mill-imħabba tiegħi lejn Alla. Amen.